Bejn Ottubru u Marzu li għaddew il-beħ tar-ristoranti żdied b'1.4%. Bil-parti l-kbira tar-ristoranti rrapportaw żieda fil-beħ meta mqabbel mal-istess perjodu sena qabel. Dan irriżulta minn survey li ġie ppreżentat waqt seminar organizzat mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandira u r-Ristoranti l-MHRA. Fis-survey ħadu sem 89 parteċipant li flimkien jammontaw għal 37 miljun euro fit-dħul. Barra minn hekk irriżulta li l-Belt Valletta komplit tirreġistra żieda fit-dħul u żoni turistiċi bħal San Ġiljan, Buġibba, San Pawl il-Baħar, il-Qawra, Marsa Skala u Marsa Xlok meta mqabbel mas-sena li għaddiet irrapportaw żieda fil-qliq tul il-perjodu l-iktar kwiet. Min-naħa l-oħra ristoranti f'Taslima irrapportaw tnaqqis. Ġiet innotata wkoll żieda fl-impjiegi kemm part-time kif ukoll full-time. 54% tal-parteċipanti tas-survey qalu li huma pożittivi, filwaqt li 10% huma negattivi dwar il-prospetti għat-3 snin li ġejjin. Il-President tal-MHRA Paul Buġeja tkellem dwar l-isfidi ta' dan is-settur, fosthom in-nuqqas ta' ħaddiema Maltin. Dan skont Buġeja jfisser li qed tintilef l-identità Maltija fil-preparazzjoni tal-ikel, xi ħaġa li tagħmel differenza lil min imur fir-ristoranti. Min-naħa tiegħu il-Ministru Edward Zammit Lewis laqa r-riżultati miksuba u tenna l-bżonn timpenn u taħriġ biex il-kwalità tibqa' tikber. Tkellem ukoll b'mod pożittiv dwar id-diskussjonijiet li qed tagħmel l-MHRA sabiex ir-ristoranti Maltin ikollhom tikketta ta' kwalità u żied li l-miżura ta' tarħis tal-kontijiet tan-negozji minn Marzu li ġej se tgħin ħafna.